Min kmieni il-ġimgħa filgħodu sa tard wara nofsinhar f'numru ta' lokalitajiet deru jittelgħu messaġġi ibsin kontra l-aġir ta' Roberta Metsola f'diversi każijiet riċenti. One News huwa infurmat li dawn il-kartelluni ttellgħu l-ewwel quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista li propju kienet il-laqgħa l-Assemblea tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP. Għal din il-laqgħa kellha tattendi u tindirizza lil dawk preżenti il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, iżda jirrisulta li l-ġimgħa ftit qabel kellha tagħmel id-diskors tagħha hija infurmat li l-organizzaturi li kienet weħlet fil-belt ta' Pariġi u għalhekk ma kienx se tlaħħaq. Madankollu Net News xandar ritratti u rapport ta' żjara li Roberta Metsola għamlet il-ġimgħa stess mad-delegazzjoni tal-Partit Popolari Ewropew fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Barra d-dar ċentrali uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista deru jkellmu lill-Pulizija u jġibu trakkijiet biex jippruvaw ineħħu dawn il-kartelluni, xi ħaġa li ma rnexxilhomx jagħmlu. Anke barra l-Palazz fi Pjazza San George deru kartelluni ta' protesta fejn Maltin u turisti spiċċaw jaqrawhom u jieħdu ritratti tagħhom. Fost il-kartelluni li rawa News kien hemm kundanna l-mod kif Metsola ħatret li raġel toħta bħala kap tal-kabinett tagħha b'salarju ta' 20,000 euro fix-xahar. Metsola persistiet b'din il-ħatra wara li kienet irtirata qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew meta l-midja Taljana kienet żvelat x'kienet se tagħmel Metsola. Kartelluni ieħor wera ritratt tas-sit tal-aħbarijiet Politiko li kien irrapporta kif Metsola ma ddikjarax l-interess ta' żewġa ukko fl-industrija tal-cruise liners fost l-oħrajn fir-Royal Caribbean Group. Wara l-każ Qatargate fl-2022 Metsola kienet imbuttat regoli ġodda biex uffiċjali għolja tal-Parlament Ewropew jiddikjaraw kull konflitt ta' interess. Iżda Metsola għażlet li teskludi lilha nfisha minn dawn ir-regoli u għalhekk ma ddikjarat xejn dwar żewġa li huwa wieħed mill-akbar lobbyist fl-Ewropa. It-tielet kartellun ta' protesta jirreferi għal mod kif Roberta Metsola, David Kaza u Peter Aġus ivvutaw kontra li l-Parlament Ewropew jiddibatti d-deċiżjoni ta' Iżrael li ma jħallix ħaddiema tan-Nazzjonijiet Magħquda jipprovdu servizzi fit-territorju tiegħu. Din mhix l-ewwel darba li l-MEPs nazzjonalisti għalqu għajnejhom għal dak li qed iseħħ f'Gaza. Is-sena li għaddiet il-President tal-Parlament Ewropew żaret l-Iżrael biex tagħti l-appoġġ wara l-attakk tal-Ħamas mingħajr ma kkundannat ir-ritaljazzjoni ta' Iżrael li qatlet eluf ta' Palestinjani.